Ma għabżu, għax intu mbagħad għamil dawk 3 xhur, Ija. mbagħad hawnhekk erġajt ħalt it-tieni darba Iva. il-ħabs. Li kellek hemm kellek? Tħalt il-ħabs it-tieni darba naħseb, xiġifieri 17-18 ma tantx kont il-bot. Xi 17-18. U għalfejn tħalt it-tieni darba? Mela jena tlift il-bejl tiegħi. Xiġifieri tlift il-bejl tiegħek? Mela, jien kont immur niffirma l-assa. Kont insib l-assa magħluqa ħafna, jiġifieri ommi bħala xudda mhux affarijiet li qed nivvinta jiena. Kont immur l-assa u kont insib l-assa magħluqa. Kont provajt nagħmel li nista, jiġifieri ġieli mor darbtej, ġieli mor 3 darbiet. Meta dak ma bidix jirnexxi bdejt nitfa' nota taħt il-bib, jiġifieri din hija vera kont inġorba jrow karta fuqi. Kull darba li mmur. Għatta apposta biex hekk jiena nsibha magħluqa. Nikteb Mason Nets. Id-data ta' dak iż-żmien u fiex immort. U ġieli jekk kemm il-darba mort. Eżempju, I came 3 times and found the door closed. U kont nitfaħħilhom minn taħt il-bib. Għamlet differenza. Naqqas xejn. Darba minnhom irċevej telefonata li sejħu li minn lasa. Għallu li aħna rridu hawnhekk għax għandna bżonn ninkellmuk. Għattilhom orajt għattilhom ħanaqbad it-triq u niġi. Sakemm wasalt lassa. Tħalt lassa, għattilhom għalli jess. Għattlhom Mason Nets, għattlu ċempiltuli biex niġi ngħadda lassa nkellmun. Għalli tieni sekunda. Għabad għallif l-affarijiet jew biex jarak kemm x'mandat bil-Malti. Għalli aħna ma kellniex bżonnok ta' għalli naħseb ħadu xi żball. Għatlu għarajt, u tlaqt. Għaddew jomej, nirċievi telefonata mill-lasa għalu li isma' waħda hawnhekk għandna bżonn ninkellmuk. U dak iż-żmien waslitni ommi dik il-partikolarment ġurnata. Mort lassa, tħalt għalli inti għandek mandat tal-arrest, bla bla bla, ħanniżluk il-lokab. Għax il-bejl tiegħek ittieħed. Bum bum, jiġifieri jiena daqs għalli ġidea, la ommi, la jena, sta timmaġna ħriġt barra ngħid l-ommi, għattini darba, jien sejr il-ħabs. Sejr il-ħabs għara. Għax minix nifferma apparentament, fimt, dak, insomma, jena għaskont naf il-għali xittieħed il-bejt, fimt ta' xom ma rridu jnizlu l-lokab. U niftakarni, mux mod kisa jon kella b'mod dan, ma kont naf xinu ġiħalija l-lokab. Huwa ħafna ikraħ mill-ħabs. Ġifieri ħankun onest, il-lokab. Il-lokab id-depo tajt. Id-depo hija fis-sens id-depo għalija personali l-esperjenza d-depo hija ħafna itqal mill-ħabs. Għax ġodek il-kamra ma tara xejn li f'ħmiġ madwarek m'hemmx, kien iddejjaqni. Il-ħabs kien iddejjaqni wkoll, però l-lokab kont nibża minnu ġenwinament, jiġifieri, ġenwinament ħafna ħafna. Għallifa, għallinti, għal-ħabs għalli pero jinnizlu għada fil-ħodu. Għatlu il-għalix ħajt nizlu għada fil-ħodu. Għalli ma nafx. Għatlu hemm xi taremot li tista' minnaw ħammuru għal-ħabs. Kont naf li jekk ħammur il-ħabs ħajkolli ċella l-inqas tiegħi, l-għada ġibli l-affarijiet ommi, u forsi nkun daqsxejn żgħir aktar komdu milli nkun il-lokab. U hekk ġara. Hekk ġara, hemm ittieħed il-ħabs, hemm tlajt il-qorti, dert qudiem il-maġistrata. U inti fil-liġi għandek li meta bniedem jitlef il-bejl u m'għandux depożitu għax jiena l-bejl tiegħi kien mingħajr depożitu, però jekk jintilef il-bejl kelli nħallas 25,000. Tifel ta' 16 sena li tħallas 25,000 jiġifieri kamon taf kif. Ja 25,000 ma kellix. 17 naħseb kellek Sorry, 17. 25,000 jiena ma kellix. Allura ġejt li rrit niskonta s-sentenza. Irrit niskonta s-sentenza għal daw il-25,000. U il-sentenza minimum kienet ta' 6 xhur u l-iktar ta' sena u nofs. Jiena ħadd sena u nofs. Qiegħed sena u nofs. Qiegħed sena u nofs. Dik xaġa li jiddeċidi l-ġudikant kemm tieħu? Ejwa, li jiddeċidi l-maġistrat. U l-maġistrat jiddeċida li jtini sena u nofs. Ġifieri jiena kont naf li sena u nofs mhux qed nitkellmu 8 xhur tal-ħabs u mbagħad. U meta kont il-qorti provajt tagħmel il-każ li isma' jiena kont ninżel hemm, kont nħalli nota. Dak iż-żmien sfortunatament kelli naħseb avukat li kien jaf inqas milli naf jiena, ħanitkellem ċaru tont. Kien għaddej bija biżmien, jiġifieri għaddej bija biżmien kbir, jiġifieri kien
Jina 17 sena kellni, fis-sens kif taqbattajt. ċertu affarijiet ma jkollokx il-maturità li d-defess rasek ġo fihom, u naħseb ċertu affarijiet laqas biss kelli kas li nagħti kasom, ħankun onest miegħek jiġifieri straight and plain. Jiġifieri kien jgħaddi żmien bija, b'konsegwenza li jiena spiċċajta minn sena u nofs il-ħabs. Jiġifieri straight and plain qed nitkellem fimt jiena il-ħażin tiegħi ma naħbihx, però l-ħażin ta' ħaddieħor ma naħbihx laqas. Jiġifieri ngdimt. Il-kelma l-verità hija ngdimt. Tajjeb li meta skuntajt is-sentenza tiegħi ta' sena u nofs u mod biex nerġa' napplika għal-bejl. Sewa. Jiena mort fuq l-avukat għatlu ismani għatlu tista' tapplika li għal-bejl. Għalli mela inti spiċċati is-sentenza tiegħek, spiċċati is-sentenza tiegħek. Jiġifieri inti għastaf meta id-data tiegħi tispiċċa li jiena nkun nista' napplika għal-bejl. Bħala avukat jiena nħoss li daw l-affarijiet għandek tkun tafhom, inti ma tmux ġo supermarket. Supermarket u tajdu tini dak il-fliexkun, jgħidlek imma dak il-fliexkun x'inhu hija. Jiġifieri qed tifhem responsabilità. Għasab wara ħajja ta' tifel Qed tifhimni, jiġifieri da dejjem inżommnu f'moħħna li jiena kont età żgħira ħafna, kelli problemi ta' missieru u ommi għaddejjin, jiġifieri problemi tiegħi nnifsi kont qed niġġieled battalja mejja nnifsi fim ta' ċertu affarijiet u hekk imbagħad għandek dawn l-affarijiet li jbidlulek ħajtek, li daw kienu vera l-affarijiet li jbidlulek ħajtek. Imma inti tant tkun ignorant fil-verità li inti tibda tagħti każ is-separazzjoni tommok ta' missierek, fimt imma qed tifhimni. U dħalt il-ħabs it-tieni darba. Ejwa. L-attitudni, emmek sirt nafek jena, emmek sirt nafek l-għu darbelt għajna. Eżatti. L-attitudni tijak ma dak iż-żmien ma kienieċ dal-esħol li tal-50. Ma kienx il-bniedem minn kejus. Le, jien ma niftakrek xek. Le. X'kienet l-attitudni tijak it-tieni darba? Reġa' ritorna Mason ta' 13 sena meta kien fil-kadezz. Emmek Mason, il-realtà ta' daqqa taħħar ta' kbira, jiġifieri, fim ta' tisma' xbin, għandi 17 sena. Sena oħra jena nkun adult, fajnej il-liġi. Fimt? Isma' xbin. Ejja, umu minn hemm. U niftakar kont intbattel ħabs, jiġifieri li b'sentenza ta' sena u nofs, jiġifieri nkont naf kemm għandi eżatt. U niftakar meta wasalt il-ħabs u ran il-Maġġur Martins biex ta' reġaġi. Jiena bid-differenza li d-darba minflok tħall b'sidri miftuħ, tħall daqsxejn jisnebebbux, fimta x'kont naf x'ħansib. Għamilt l-ewwel 6 xhur ġoċċella tiegħi, jiġifieri kont noħroġ inġib il-ħalib u l-ħobs, nagħmel id-duty tiegħi u nerġa' nidħol ġoċċella. U kont ġoċċella kont noqgħod bażikament nirrifletti, isma' x'ħajsir minn hawn, fis-sens għandek sena u nofs minn taf kif għandek naħa żmien. Maġġurijiet u hekk qatt ma qalu li xejn, jiġifieri kien hemm firridi tiegħi li noqgħod ġewwa, kont noħroġ daqsxejn wara l-offsenar biex inċempel l-ommi u l-tfajla li kelli dak iż-żmien u kont nerġa' nidħol ġewwa. Jiġifieri kont nara t-television, kelli l-affarijiet tiegħi, kelli l-kaxxa tal-go, hekk kont nara l-affarijiet, però kont aktar nagħmel ħin naħseb. Wara dawk is-7 xhur qabżit li fis-sens jiena kont drajt fix-xogħol diġà, jiġifieri kont naħdem minn ta' żgħira u dak iż-żmien xorta waħda kont naħdem. U niftakar kont mort fuq il-Maġġur Martin għatlu isma' Mart, għatlu Maġġur, sorry. Għatlu hemm xi xogħol għalija, hemm xi ħaġa li nista' nagħmel. U mod kalm qalli qed taraħ dar-railing qalli tad-division għatlu qalli bda minnu. Dar-railing kien duħħan jiġifieri naf kif. Naħseb bl-iskop li nħanfalli. Issa jaf inkun se żbaljat ma il-Maġġur Martin. Ma jek naqta, il-Maġġur Martin nsellimlu minnaw. Ejwa, le, nsellimlu. Naħseb li huwa naqra jittestjaħ dak li jkun. Naħseb jiena wkoll li ma kontx preġunier kont inħossni kultant. Ejwa, test. It-testjat da xerid. Però mbagħad naħseb l-esperjenza tiegħi li menu mal-Maġġur Martin kienet waħda pożittiva ħafna. Anzi, wieħed min-nies li zammejt f'moħħi tul ħajti anka ħbib ma' t-tifel tiegħu il-boxer għaw, ċoqqos, Chris. Tifel tal-ostja u kol spiex, na? Apparti li atleta tal-ostja bniedem wise, moħħwem, bieder li missiru l-apri u l-importanti f'ħajtu. So, Maġġur Martin kien disciplinat ħafna, ġifiri linja hija linja. ħafna. Pero naħseb li
kien meta jara xaħat li ġenwinament qed jipprova. Ejwa. Jiġifieri hu anke dak il-filter li bdejt tajt inti l-ewwel ta' nies li jibdew jilagħbuha qed jilagħbuha li jisma' jien qed nbidel ma fil-verità ġest trid iktar privileġġi. Ħajtek, eżatt, jew xi vista żejda. Eżatt, jew jalqu għajnejhom, whatever. U l-maġġor marta dak il-bullshit kien ixommu. Ejwa mal-ewwel. Però meta jarak li vera tipprova meta timpenja ruħi ġifieri jiena l-iktar demmija meta mbagħad il-jurs iċċaqla u mar il-baħrija naħa l-oħra. Imma kontx hemmhekk dak iż-żmien. Hemmhekk kien jimpenja ruħu ta' Everest kien vera jimbuttom anke kien jgħid li min għamel il-homework minn m'għamilx biex nagħtina kuntest jiena kont nagħlem il-Malti, il-hip hop, ir-rap, daw l-affarijiet u speċa malana ħari kien li kont xtaqt nallimkom kif tikkomunikaw l-ħsibijiet tagħkom mod li ma tifrustrawx ruħkom ħalli ma taslux biex tagħmlu l-idjozziji minn flok tippruvaw tartikolaw dak li għaddej minn moħħkom magħkom infuskom u ma' ħaddieħor speċa dak kien lan. U maġġur kien vera jissapporti dak il-proġett, jiena ħlif appoġġ minn għand il-maġġur. L-istess kelma ngħid jiġifieri. Ma sibx. Kien tani dak il-railing. Il-railing, Sib li jena forsi ħanfalli ma falleċ. Għamiltu kollu? Għamiltu kollu. Maġġor Martin jekk tara l-podcast jikbilna u taħt, jekk vera mhux kollu jole, u jekk tista' tirrejt jew koll il-kwalità tax-xogħol. Anka għaxa kellu kod biex jagħmel li għalla il-Garigor. Il-Garigor. Tama, l-review tkun waħda tajba. Xeba li tin il-mara tal-azzarlan.